Brillanti Dance Kun Marta ġima fit 8 unofs dejjem fuq Il-Segretarju ġenerali tal-Partijt Nazjonalista Michael Piccinino u Deputat Nazjonalista Graham Bencini kienu skomdi i, -i, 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 -i dwar il-komment li il-Deputat Nazjonalista Joe Zara għamlet fil-konfront tal-Festival tat-Tfal Zigu F'konferenza tal-aħbarijiet deputat Benċini kien mistoqsija kif kondannax l dwar l-attak li fetħet kontra inizjattiva li permezz tal-artu u l-kreattività tipromuovi l-inklusività u l-apprezzament ta' diversità. Benċini il-kellim tal-oppozizjoni għaxxandir minn flok għanżel li juniora anki għak Kamel ħin jitkellem fafur il-libertat tal-espressjoni. Taħseb li juriet nuqqas ta' La ta' Zara ġa' per reazzjoni mill president tal-forum opportunità jedin Partiti nazjonalista l-ist Kif Zara lan biss t-tkellem madan il-forum fiħdan l-istess Jamie Vella tenna kif iċxewqa li jara aktar hidma maquda minn parti differenti fil-parti nazjonalista u wasaħan sitra spicċa jitkarra l-uffiċjali tal partit biex konsultaw ma l-istess forum fil-spirtu ta' teamwork l-skontu u għani fil partit nazjonalista Izzda segretarju ġenerali tal partit nazjonalista għara li mux jaqbel mi il partit nazjonalista zgu li jem teamwork għawibħalissa